jekk intażilt the right person, jekk intażilt bniedem li huwa magħruf għall-integrità u għall-fortitudni tiegħu, dawn l-affarijiet ma jiġrux. Jekk inti tażel għażla politika, għax dak huwa l-kuġin tal-ieħor u dak kien jaħdem fl-uffiċċju tiegħi u dak għal raġuni li Malta hija l-uniku pajjiż fil-dinja demokratika fejn il-mħalfin huma magħżulin mill-politiċi. M'hemmx pajjiż ieħor fid-dinja fejn l-imħalfin huma magħżulin mill-politiċi. Volli biex int tilħaq maġistrat trid toġob il-politiku, biex minn maġistrat issir imħallef trid toġob il-politiku, biex minn imħallef trid issir prim imħallef trid toġob il-politiku, biex minn imħallef jew prim imħallef tmur f'qort internazzjonali trid toġob il-politika. Veru li hemm nies bravi u nies ta' integrità li jirreżistu t-tentazzjoni, però għaliex għandek tpoġġihom f'pożizzjoni ta' dipendenza meta suppost li l-ewwel virtù ta' mħallef hija l-indipendenza. Il-kriterji reali mhux ta' 7 snin jew 12 sena, imma li tkun bniedem ta' integrità provata, li tkun bniedem ta' karattru, li tkun bniedem li ta' fil-liġi sew, li kollok esperjenza tal-qrati minn ġewwa u minn barra, dawk huma l-kriterji reali u da ma jeżistux.